Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, tiftakrux insejħula din litra? Iddur, titla l-fuq, mbagħad tinżel l-isfel. Ekku, litra A! Bil-Malti hemm ħafna kliem li jibdew b'litra A. Inti tiġik f'moħħok xi kelma li tibda b'litra A? Isa, ħannara, għejdli x'jiġi f'moħħok b'litra A. Tajba, jien ukoll tiġini kelma f'moħħi b'litra A. Atletika. Bażikament, l-atletika tiġbor fiha kull tip ta' sport li jinvolvi ġiri, qbiż, twaddib u anka mixi. Ara, tiftakruh dan is-simbolu tal-Olimpjadi? L-Olimpjadi huwa festival ta' sport li jsir kull 4 snin u atleti minn madwar id-dinja kollha jikkompetu f'kompetizzjonijiet differenti. Biex tieħu sehem fl-Olimpjadi trid tipprattika ħafna. Ħafna mill-kompetizzjonijiet tal-Olimpjadi jinvolvu l-atletika. Illum, Żiżi u sħaba qed jieħdu sehem f'xi tlielaq sportivi waqt il-ħin tal-iskola. Din trakka tal-ġiri u Żiżi u sħaba irridu jiġru minn hawn sa hawn. Min jasal l-ewwel jirbaħ u jieħu t-trofew. Miss Claire ippreparata bis-suffara f'idejha u la darba s-saffar Żiżi u sħaba se jitilqu jiġru b'kemm għandhom saħħa. Min jaf min se jirbaħ. Żiżi u sħaba qed isibu posthom fil-bidu tat-trakka tal-ġiri. Tetu qed jgħidilhom li żguru se jirbaħ u se jieħu trofew kbir li hemm lest tar-rebbieħ. Qed jgħid li ħadd ma jiġri daqsu. Tetu, taf li Miss Claire safret is-suffara u sħabek kollha bdew it-tellieqa u int għadek hawn. Tetu qed jirrealizza li ma kienx moħħu hemm u s-suffara ma semaħħiex. Sadattant sħabu ġmielhom jiġru. Baba qiegħda fuq quddiem u warajha hemm Żiżi, Nunu, Kika u Tetu qiegħed wara nett. Miss Claire qed tgħaddi t-trofew lil baba, ir-rebbieħa ta' din it-tellieqa. Tetu qed jilmenta li kieku sema s-suffara kieku żgur li kien jgħaddihom kollha u jirbaħu. Mela darb'oħra aħjar toqgħod attent Tetu. Żiżi qed tgħid lil Tetu li l-aqwa li ħadu sehem fit-tellieqa l-koll flimkien. Ġiri, qbiż, twaddib u mixi. Jinstemaw sempliċi, imma fl-atletika dawn l-4 kelmiet għandhom ħafna tifsiriet u regoli differenti. Jekk nieħdu il-ġiri bħala eżempju, tista' tgħid li hemm ħafna u ħafna tipi ta' ġiri differenti. Inti ġili ħadd sehem f'xi tellieqa? Fl-atletika il-ġiri jista' jsir għal distanza twila, għal distanza qasira, jew għal distanza medja, la twila u lanqas qasira. U bekk l-atleti jkunu jistgħu jipprattikaw it-tip ta' ġiri li jkunu għażlu. Nistgħu ngħidu l-istess fuq il-qbiż. Hemm ħafna tipi differenti ta' qbiż li tista' tipprattika. U kontu tafu li hemm tipi ta' qbiż li jinvolvu ir-ramel naħxi pjaċir. Inti ġieli tuħu sehem f'xi logħob li jinvolvu ġiri, qbiż, twaddib, jew mixi. Forsi fil-lezzjoni tal-fiżika fl-iskola. Jekk iva, mela inti tipprattika l-atletika. M'hemmx għalfejn tipprattika l-atletika biex tieħu sehem f'xi kompetizzjoni, tista' wkoll tipprattika l-atletika biex iżżomm ruħek attiv u bekk tkun iktar b'saħħtek. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek
ikun daħkan. Darboħra nejdu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għanna, imma llum ser nejdu ċaw.